Buonasera kulħadd, Inter 2, Red Bull Salzburg wieħed, 3 punti importanti ħafna għal mixja tagħna fil-rigward tal-grupp B tal-UEFA Champions League kien importanti li nirbħu llum u wkoll diversi punti pożittivi illi fuqhom il-waqt illi nilagħbu anke bis-saħħa tan-noti in-naħat waqt li kont qiegħed nara għal darba il-logħba kollha ġewwa l-Inter Club Malta llejla. Ħanibdew pass pass nibdew bil-line-up bħas-soltu jiena personali ħankun onest ma qbiltx ma' ċertu ideat li kien hemm fil-line-up tal-lum tgħiduli okej rbaħna ma Ejja, najemmu naqra lura u nibdew nimxu pass pass. Jiena personali bilt per eżempju li ma jabx il-Acerbi għax għandna bżonnu f'logħbiet oħrajn. Bilt illi lab il-Sanchez illum. Bilt li sa fl-aħħar rajna l-Frattesi mal-ewwel 11. Però ma qbilx li lab il-Lautaro. Jiena llum kont nibda b'Sanchez u Thuram. Lautaro inserbu per karità ma kellux logħba ħażina, ta' illum Lauti fil-fatt kien sfortunat illi tħassarlu gowl ukoll. Biss jiena fil-fema tiegħi llum kont nibda nittikus ma' Alexis Sanchez. Ħalli ir-riżultat ikun qiegħed safe u ndaħħal lil Lautaro mhux minflok Sanchez imma minflok Thuram intihom staffetta nagħmilna squad rotation fuq quddiem la s-sitwazzjoni qiegħda kif inhi. Il-logħba meta bdiet ukoll rajna li konna qed intuhom wisq spazji lill-Awstrijaċi u dik bdiet tinkwetani ftit. Biss ġie l-gowl ta' Sanchez ħadd ħafna pjaċir illi skurja ċ-Ċilen illum għax dan ifisser illi anki r-riservi qegħdin hemmhekk. Fil-fatt ħanispjega għalfejn illum użajt it-tema ejja amigo ir-riservi qegħdin hawn ukoll. Waħda mir-raġunijiet appuntu kien il-gowl ta' Sanchez, bravo Alexis. Gowl maħdum tajjeb, Mkhitaryan illum kompla jagħti raġun lill-Inzaghi għalfejn huwa punt ferm fil-bażi inizjali interista, parti l-karta safra illi dik imbagħad hija standard Inzaghi li ma li taqla safra se tinbidel. Jiġifieri Volderi ħadd ħafna gost bil-gowl ta' Sanchez illum. La semmejna l-bidla ta' Mkhitaryan, il-klabb kien hemm min qal kien aċettiku fuq għall-bidla. Jien personali ma kontx indaħħal lil Barella pereżempju llum. Kien ikun ħaqqu logħba mistrieħ anki biex forsi jikkalma naqa' n-nervi li għandu. Imma illum kolli ngħid li ħadt pjaċir bil-wirja ta' Nick. Barella li kellu logħba tajba ħafna, Barella illi ħadem fuq li ħadem illum u personalment naħseb li dan huwa Nick Barella illi rridu naraw mhux il-Barella li hu l-leader għal kull ħaġa ta' xejn. Dak mhuwiex il-Barella li jien irrid fit-tim tal-Inter. Jiġifieri, nfakkarkom ukoll li qegħdin f'xaħdira diretta għaldaqstant tistgħu tinteraġixxu magħna fis-sezzjoni tal-kummenti marbuta mal-istess. Fil-fatt qed nara l-Emanuel Cardona hawnhekk qed jgħidilna proset tal-programm iċ-Ċilen ġibtuh lura fil-fatt huwa importanti Emanuel illi Sanchez jilgħab għax ukoll għandna l-Arnautovic imweġġa' banki attakkanti qegħdin erba' li huma ftit importanti għat-turnover illi jkun hemm diversi bidliet. Għandna wkoll xi kummenti illi oħra nagħmlu
se nkomplu naqra u nisbigu għal ħalli anki nkompli nelabora naqra il-ħsieb il-ħsieb tiegħi ukoll. Em, Mbagħad fit-tieni taqsima ġie fil-fema tiegħi gowl mistħoq ta' Red Bull Salzburg. Gowl illi appuntu ġi wara żball ta' Barella. Meta li tal-futbol tgħidlek gol mankato, gol subito. Barella tilef ballu ftit fil-bidu ta' tieni taqsima u mbagħad l-Awstrijaċi permezz ta' Oskar Gluk l-Iżraeljan ukoll jabu id-draw. Biss ftit minuti wara wasal dak il-fawl fuq Frattesi illi bis-saħħa tiegħu ħakan ċaranoglu ta' penalti eċċellenti. Eċċellenti. Jiġifieri naħseb illi fuq hekk ukoll fil-fatt grazzi l-wejn qed jgħidli li kelli korrezzjoni żgħira hemmhekk Carlos Augusto fallih, Carlos Augusto lilhom ukoll wejn kellu logħba tajba. L-utilità tar-riservi kif qegħdin ngħidu Carlos Augusto, Sanchez, Frattesi sfortunatament bħalissa irridu nqisu bħala riserva. Huma plejers li f'daw it-tip ta' logħbiet iridu jidħlu u wkoll jagħtu sehom. Pereżempju llum anki jekk il-klabb ma tant kien hemm min kien atletiku wkoll fuqha ħadt pjaċir li rajt il-Laslani. Taħ fiduċja taħt dik il-kwarta u min kien xettiku fuq id-daħla ta' Zlani għandi domanda x'insaqsih. Mela meta tqis li issa għandna Roma u Atalanta u Salzburg away, meta ħantuħ transil Zlani? Dawn huma t-tip ta' sitwazzjonijiet illi trid tagħti transil Zlani, Klasen illi llum ukoll rajn frazzjoni. Jiġifieri naħseb kienet ir-rebħa tar-riservi. Lautaro kif dak isfortunat illi fanna dak ħassorlu dak il-gol minħabba l-VAR letteralment għal ftit. Qed nara wkoll kumment mingħand Tino Ora Sarmeni fejn qed jgħidulna kull plejqietajjin fin-nazzjonal kollha majtin u barra minn hekk qabel il-nazzjonal tliet mat fuq il-film jilagħbu darbtejn fil-ġimgħa. Din hija sfortuna meta tkun qed tilgħab jew l-fortuna meta tkun qed tilgħab ma' tim kbir bħalma huwa l-Inter. Joseph Brinkat, is-Salzburg huwa tim li tuħu pjaċir jaraħ jilgħab. Parentesi żgħira ħaf dan huwa naħseb l-iktar tim żagħżugħ fiċ-Champions League ta' din is-sena. Hemm diversi players li għandhom madwar 20 u 21 sena ta' età. Hemm ħafna talent żgħir li kapaċi jagħmilha ma' top clubs fil-futur. Naqbel miegħek pereżempju plejer li lilna ħafna ħsara kien Rocco Simic, it-tifel ta' Dario Simic, illi fis-snin 2000 kien ukoll riserva ma' Inter u ma' Milan. Voldieri u twissija żgħira li rrid nagħti kemm għatfadal ftit Italja min qed jaħseb illi se mmorru ġo Salzburg u se jkollna xi passiġġata sejrin żbaljati. Tinsew x'kedda tawna fil-logħba ta' ħbiberija li labna hemmhekk fis-sajf li għadda. Issa, x'jaqblilna s-sitwazzjoni bħalissa aħna nagħmlu dal-video qiegħda Inter 7, Real Sociedad 4, Salzburg 3 Benfica xejn. U d-domanda hija tunel x'jaqblilna mill-logħba Real Sociedad kontra Benfica. Jiena fil-fema tiegħi xorta nsostni l-aħjar draw bejn dawn iż-żewġ timijiet. Ħalli anki nibdew naqtaw il-Benfica ma rridux ninsew illi rridu morru Lisbona nilagħbu ma' Champions Portugiżi f'ġimgħa ikwi fil-kalendarju interista wara waqfa ta' Novembru ila li ġej eżatt bejn Juventus Inter u Napoli Inter. Għaldaqstant naħseb l-importanti li nirbħu ġo Salzburg u l-Benfica kemm jista' jkun ifaddu punti ħalli anki aħna insermu rasna minn post fil-kwalifikazzjoni around li misal kemm jiena
bħalma smajtuni f'kemm il-video ma rridx li ngħaddi dal-grupp irridu nirbħuh. Għandna biex nirbħuh u rridu nirbħuh akkost ta' kollox. Jena fil-fatt kont għamilt it-tabella ta' 13 punt. Issa għadna mat-tabella x'din il-logħba mat ta' Salzburg jien kont ikkalkulajta bħala rebħa fil-fatt wejn qed jgħidilna jekk il-Benfica ma tħuss 6 punti miż-żewġ logħbiet li ġejjin u aħna rebħu mas-Salzburg 15 oħra nkunu għaddejna, però wejn kif qed insostni u nerġa' nsostni dal-grupp jien ma rridx ngħaddih dal-grupp irrid nirbħu. Ħalli anki forsi jkollna polza favorevoli fit-tieni round. Issa, il-logħba ma' Red Bull Salzburg għaddiet, issa ħsiebna ħbieb fuq nazzarda nuża l-kelma gwerra li se jkollna nhar il-ħadd li ġej kontra Roma u b'mod partikolari kontra dak illi ħanuża il-kelma li juża il-YouTuber Bjapri il-vili traditur illi mistenni jerġa' jippreżenta ruħu f'San Siro wara li għaddina bismina darbohra fis-sajf. Mourinho sospiż li għalija Mourinho ħasel idejh minna l-biċċa Voldiri di pratikament se tkun gwerra bejn l-Inter u il-vili traditur. Il-kelma li nista' nuża x'nista' nuża kelma oħra ma nibża li mbagħad ikolli xi ngħid mal-awtorità tax-xandir u l-multi aħjar ma ħallsuhomx. Jiġifieri. Naraw se jiġri u x'inhu ma rridux ninsew li apparti il-vili traditur se jkun hemm flejers oħra, Roma mhux tim ħażin, din hija logħba li rridu nirbħu akkosta kollox biex insommu postna f'ras il-klassifika tas-Serje A. Ma rridux ninsew li l-objettiv prinċipali huwa t-tenistilla dis-sena u t-tenistilla anki minn dawn il-logħbiet li jiena nqis bħala konfronti diretti. Trid tasal. Issa jiena għandi idea kif għandna niddiljaw bil-vili traditur, imma jiena naqra radikali biex ngħidha hawnhekk min irid jismaħħa ibatuli messaġġ privat u nkun nista' nitkellem fuqha b'mod iktar ħieles u b'mod iktar komdu. Ovvjament nispera li s-supporters tar-Roma ma jieħdux għalihom imma speċjalment il-ħabib tiegħi Karparnis li ġab il-bira beda jitfa' l-botti fuq il-logħba imma wieħed irid jifhem l-istato d'animo ta' dak il-partitarju interist illi f'Lukaku ra fil-vili traditur. Ovvjament qed nirreferu għalih semmejtu b'ismu wkoll. Kien qed jara il-leader tat-tim iżda li għal darba tnejn għaddih biżmien. Mela, jiena għalissa ħanqaf hawnhekk ftit avviżi tal-parroċċa qabel ma nagħlaq l-ewwel nett niskuża ruħi tal-problemi tekniċi illi kellna waqt il-programm Migżun tal-bieraħ min kien qed jarana live. Ovvjament dan il-programm ta' Migżun li qed insemmi bħal programm tal-lejla u l-kumplament tal-videos kollha qegħdin disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Dan il-video ħajtla minn update ieħor għaldaqstant idħlu hemm. Għabtulna dik is-subscribe ħalli wkoll ma titilfux xejn mill-kontenut kollu illi ser noħorġu kważi ta' kuljum tista' tgħid il għaliex ma pressa poco se nkunu on air kuljum, qed ngħid kuljum il għaliex uffiċjalment il-programm li jmissu nhar il-ħamis fit-8:30 il-programm Mix Zone fejn se jkollna tliet YouTubers l-oħra tal-UEFA Champions League li bħalissa għaddejjin il-lob tagħhom. Brady Buġeja jiddebutta bħala YouTuber ta' Manchester United u konna wkoll il-Joseph Magri u lil Kurt Xkembri jgħidu tagħhom fuq il-logħbiet li bħalissa qegħdin jilagħbu t-timijiet favoriti tagħhom il-Milan tilab għadha mal Paris Saint-Germain. Having said that, daħalli messaġġ mingħand Mark Xkembri illi b'insistenza kbira għada irtitella video fuq dal-aħħar aħbarijiet ta' irtirar ta' akkużi li kien hemm fuq Calciopoli każ illi huwa tista' tgħid il-mantra tal-Juventus u tal-Juventini
baqgħu jeqirdu fuqu minkejja li rebħu telgħu Serje A, rebħu fuq li rebħu, ma insomma. Mark talabni jekk jistax jagħmilli video ta' reazzjoni fuq l-aħħar aħbarijiet, ovvjament bħala kamra sportiva niftħu l-bibien għal kulħadd u nisimgħu naqal qampina Juventina probabbli video illi jitla' għada filgħaxija f'xi ħin. Bil-bqija, lili issa tarawni nhar it-tnejn li ġej ma' Karl Parnis għal reazzjoni ta' Inter Roma fil-programm Mixo. Inħeġġiġkom ukoll qabel ma nagħlaq f'nhar ta' ġimgħa fis-sitta issegwu l-programm li qed intellaw fejn fih aħna wkoll intukom il-roundup tal-programmi li ikunu ħerġin minn ġimgħa għall-oħra. Il-programm ta' Lorjana Brikat il-ġurnata tal-Kamra Sportiva huwa programm li qed jkun naqra dejjem kont il-programm se nkunu qegħdin noħorġu fil-ġimgħa ta' wara għaldaqstant inħeġġiġkom biex issegwu dak il-programm ukoll apparti il-programmi l-oħra kollha li qed intellaw ta' kuljum. Jiena għalissa ħanaqafaw, naħseb li ħadtilkom raskom iż-żejjed, il-lejl it-tajjeb ħbieb u sempre Forza Inter. Narakom.